Is-sit awtorevoli Investment Migration Insider innota kif Malta kienet fost l-iktar pajjiżi preparati għall-imxija tal-Coronavirus. Fil-fatt is-sit semma kif sal-21 ta' April Malta kienet l-aktar pajjiż minn fost numru ta' pajjiżi li jiffurmaw parti mill-indiċi imsejjaħ CBI li għamlet testijiet għall-Virus. Dan hekk kif sal-ġurnata msemmija kienu saru l-fuq minn 59,000 test għal kull miljun persuna li toqgħod fil-pajjiż b'mod proporzjonali, ekwivalenti għal test fuq persuna minn kull 20. Ir-rapport jgħid li għalkemm wieħed irid iħalli iżjed żmien jgħaddi sabiex ikollu stampa iktar ċara ta' minnu l-aktar preparat, jidher ċar li Malta qed tkun ta' eżempju għal pajjiżi oħra. Is-sit jinnota li madwar id-dinja 3 pajjiżi oħra biss għandhom rata ogħla ta' testijiet li huma l-Iżlanda, il-Gżejjer Faraw u l-Emirati Arab Magħquda li kważi kollha għandhom popolazzjonijiet iżgħar minn ta' Malta. Ir-rapport jinnota li r-rata baxxa ta' imwiet kawża tal-Coronavirus pajjiżna hija mertu għall-ħidma tal-awtoritajiet tas-saħħa li qed jagħmlu daqstant testijiet fuq il-popolazzjoni. Dan iċ-ċertifikat pożittiv għal pajjiżna jibni fuq dak li qalet l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa li għażlet lil Malta bħala pajjiż eżemplari ta' kif qed jilqa' għall-imxija tal-Coronavirus li qed tolqot lid-dinja kollha. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmin Gawci qalet li t-testijiet qed isiru għaliex l-awtoritajiet qed ifittxu u appellant biex kull min iħoss xi sintomi iċempel wieħed. Palissa u ħafna nies li ibatu bl-allerġiji. Jekk taraw li intom is-soltu tbatu bl-allerġiji, ma qed taraw li din id-darba l-allerġija hija iktar qawwija, jew inkella huma sintom li huma differenti minn tas-soltu, ċemplulna fuq il-111 ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlulkom it-test, ħalli nkunu żgur li m'intomx qegħdin batu dawn id-differenza fis-sintomi minħabba l-COVID-19.